Jumejn il-bot miż-żjara tant mistennija tal-Papa Franġisku f'pajjiżna fuq il-fosos għaddejja ħidma li ma taqta' xejn biex tipprepara għal ċelebrazzjoni liturġika. Dan l-istazzjon żar il-fosos fil-Florjana fejn seta' jara l-ħidma ta' kważi 150 ħaddiem li qed jaħdmu biex jippreparaw pjattaforma għall-Papa tindaq għall-orkestra u kor kif ukoll diversi żoni riservati għan-nies li ser jattendu. Iltqajna mad-direttur artistiku taż-żjara tal-Papa f'pajjiżna, Carlo Xkembri, li spjega l-ħsieb wara d-disinn tal-pjattaforma minn fejn il-Papa nhar il-Ħadd 3 ta' April se jkun qed jiċċelebra qudies qalb il-poplu Malti u Awċi. Ħadna ħsieb il-kulur li huwa il-kulur vjola ċar għax huwa il-Ramdan, għandna wkoll il-fatt illi użajna ħafna l-fona Maltija u pjanti li qegħdin ġol Bibja. Allura daw il-pjanti mhux ġast huma dekorattivi, huma sinifikattivi wkoll. Għandek madwar 500 siġġu trasparenti għaliex inti għandek il-kleru ħajkun libes il-vjola huma stess qisu ħajkun il-ġnien ta' fjuri huma stess quddiem il-Papa. Meta mistoqsi d-direttur artistiku spjegalna li d-disinn kellu jirrifletti l-fatt li l-Papa Franġisku huwa Papa tan-nies. Il-Papa mhux qiegħed fil-għoli. Jekk inħarsu ftit jibda minn 3 piedi l-palk u jibqa' tiela l-imvell, però mhuwiex qiegħed palk floli, mhux il-Papa qed inħarsu l-fuq lejh, imma l-Papa qiegħed magħna. Dik naħseb xi ħaġa interessanti li l-Papa dan huwa Papa tal-poplu, poplu li jħobb in-nies, u allura jrid ikun man-nies. Xkembri qalilna li l-preparamenti għaż-żjara tal-Papa fil-verità bdew sentejn ilu qabel il-pandemija. Iżda minħabba din il-kriżi globali dawn il-pjanijiet kellhom jintefgħu ftit fuq xkaffa. Sentejn wara dawn il-pjanijiet reġgħu nħarġu imma kellhom jiġu emendati. Kellna diġà preparazzjoni, però ovvjament illum xorta nbidlu l-affarijiet, u nbidlu l-eżiġenzi, u nbidlet ukoll saħħet il-Papa. Allora tittu ħsieb daw kollha. Il-preparazzjoni tu ħafna, min jaħseb li dan huwa sempliċiment huwa disinn, no, dan huwa proċess twil, proċess ta' sigurtà, proċess ta' safety, proċess ta' estetika, proċess ta' liturġija u wara kollox hija qudiesa. Allura rridu nirrispettaw dan kollu. Fil-fatt, il-pjattaforma tal-Papa ser tinkorpora wkoll dawk l-elementi essenzjali ta' qudies li tinkludi il-figura ta' Ġesu Kristu imsallab li ser tikkumplimenta id-disinn.